Persuna ta' 58 sena qed issofri minn trombożi, każ f'Malta li possibilment żviluppa wara din l-istess persuna ħadet il-vaċċin kontra l-COVID-19. Fi sqarrija l-awtoritajiet tas-saħħa qalu li din il-persuna li tinsab f'kundizzjoni stabbli kienet ilha 15-il jum illi ħadet l-ewwel doża tal-vaċċin kontra l-COVID-19 u għalhekk il-każ kien irrapportat lill-Awtorità tal-Mediċina ta' Malta bilha li tinvestiga jekk kienx hemm xi rabta. L-awtoritajiet tas-saħħa fakru li l-Awtorità tal-Mediċini Ewropea qed tibqa' tagħti l-parir li r-riski tal-vaċċin huma rari u ferm inqas mir-riski marbuta mal-COVID-19. Il-pariri tal-esperti jibqgħu dawk li l-vaċċin huwa l-uniku mod effettiv li bih tista' tiġi miġġielda il-pandemija. Sal-erba' kienu nataw 326,934 tilqima, bi ftit iktar minn 104,000 persuna jieħdu t-tieni doża. U għal-raba' jum konsekuttiv pajjiżna ma rreġistra ebda mwiet kawża tal-COVID-19. Dan kif l-aħħar sigħat kienu rreġistrati 27 każ ġdid, filwaqt li fiequ 31 persuna oħra. Hekk kif issa pajjiżna ilu għaddej minn din il-pandemija għal kważi 14-il xahar, il-każi attivi ammontaw għal 370, filwaqt li total ta' persuni mfejqa jaqbes sew id-29,000. Il-total ta' mwiet jibqa' dak ta' 413. Intant jidher li minn Ġunju li ġej huwa mistenni li t-tilqima tal-Pfizer tibda tingħata anke lit-tfal ta' bejn it-12 u l-15-il sena. Fi żviluppi oħra l-Parlament Ewropew qabel iċ-ċertifikat il-ġdid tal-COVID-19 mill-EU minflok iċ-ċertifikat aħdar diġitali kif propost mill-Kummissjoni għandu jkun fis-seħħ għal 12-il xahar.